Ix-xahar ta' Settembru jfakkar il-ftuħ tal-istaġun tal-ġbir taż-żebbuġ għall-għasir jew inkella għas-salmura. It-tassir taż-żebbuġ huwa proċess delikat ħafna. Hekk kif iż-żebbuġ jinqata' jiġi mnaddaf makkinarju apposta, jiġi maffeċ u wara jingħasar. Proċess li jieħu madwar 15-il minuta. Iż-żebbuġ li rqiq ħadrani huwa żebbuġ tajjeb għat-tasir, filwaqt li ż-żebbuġ imdaqqas huwa magħruf bħala ż-żebbuġ tal-mejda. Wara li din l-agroindustrija f'Malta kienet intemmet kważi għal kollox, mis-snin 70 l-hawn reġgħet bdiet tistejqer. Fil-fatt illum reġgħu medet sħaħ bis-siġar taż-żebbuġ u bosta imprizi fejn jista' jsir l-għasir tiegħu għaż-żejt. Fir-raħal taż-żejtun dan qed isir fl-inħawi ta' San Niklaw. Ta' min ifakkar li l-istess isem tal-lokal taż-żejtun huwa marbut mal-kultivazzjoni tas-siġar taż-żebbuġ u l-għasir tiegħu taż-żejt. Il-kirurgu John Kawki spjegalna l-importanza taż-żejt taż-żebbuġa għal saħħet il-bniedem. Fil-fatt, iż-żejt taż-żebbuġa huwa prodott li għandu ħafna polyphenols, għandu ħafna antioxidants u allura huwa tajjeb ħafna għal mill-lat ta' saħħa u anki iżid dak il-kolesterol tajjeb li il-good cholesterol, bad cholesterol ikollok iżjed mill dak li għajdulu l-good cholesterol. Ġifieri bħala prodott huwa tajjeb ħafna għas-saħħa. Biex tkompli titqajjem din l-agroindustrija ser jerġa' jittella l-Festival Folkloristiku Nazzjonali Żejt iż-Żejtun li ser isir nhar is-Sibt 28 u l-Ħadd 29 ta' Settembru. Preżenti għat-tnedija tal-programm tal-attivitajiet ta' Żejt iż-Żejtun kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera. Huwa tkellem dwar is-suċċessi li nkisbu f'dawn l-aħħar xhur, fosthom kif il-Gvern preżenti għen li l-Kunsilli Lokali jerġgħu jagħtu l-identità liż-żona tagħhom.